Matul il-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba' il-ħaddiema tal-Aġenzija Infrastructure Malta poġġew l-ewwel struttura minn seba' li se jiffurmaw il-gvern tal-proġett tal-Kirkop Tunnels u l-Airport Intersection li se joffri korsija diretta minn Ħalluqa lejn il-mini ta' Ħall-Kirkop. Din il-flyover ġdida ħdejn l-ajruport se tkun twila 400 metru u magħmula minn seba' biċċiet tal-azzar li jiżnu 300 tunnellata. Dan il-proġett se joffri konnessjonijiet eħfef u aktar siguri lejn lokalitajiet ta' Ħalluqa, il-Gudja, Birzebbuġa, Ħall-Kirkop, l-Imqabba, il-Qrendi, iż-Żurri u Ħalsafi, kif ukoll inħawi oħra fil-viċinanzi. Il-proġett jinkludi il-bini mill-ġdid tar-roundabout tal-Gudja biex jintroduċi mina ġdida lejn Birzebbuġa u faċilitajiet ġodda għal mezzi alternattivi tal-ivvjaġġar. Se jittejjeb ukoll l-aċċess lejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u l-Port Ħieles. Ftit tassijat wara li tpoġġiet din l-ewwel struttura fi żjara f'Ulan tax-xogħol, il-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia qal li ż-żewġ proġetti flimkien se jnaqsu sew il-ħin tal-ivvjaġġar f'kull direzzjoni tul din ir-rotta. Ix-xogħol kollu bil-lejl qed isir biex ikun hawn disruption kemm jista' jkun mill-inqas, ovvjament qed isir biex innaqsu traffiku. Traffiku hawnhekk huwa maħsub illi ħajonqos b'74%, 74%. Imma wkoll ħanżidu allura il-konnettività, se nżidu s-sigurtà, imma wkoll ikollna infrastruttura tas-seklu 21 biex nakkomodaw ukoll il-mudell ekonomiku tal-gvern tagħna. Ġifieri nħarsu l-qudiem biex dan il-proġett jitkompla fi żmien li ġej, in-nies jibdew jgħixuh u nimxu ma tal-proġetti oħra li għandna f'moħħna. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej, Chris Bonnet, qal li dan il-proġett qed isir b'investiment ta' aktar minn 25 miljun euro li kważi 22 miljun minnhom huma fondi Ewropej. Dan huwa l-commitment tal-Gvern anke għażmien illi ġej bil-programm il-ġodda se nkunu qegħdin nagħmlu iktar investiment fl-infrastruttura tagħna, fil-portijiet tagħna biex nimmodernizzaw il-pajjiż. Fuq dan il-proġett biss irċevejna fondi ta' 22 miljun. Għandna iktar xogħol xisir u għandna iktar biex nagħmlu l-qalba għal trasport nadif, nagħmlu l-qalba l-infrastruttura nadifa, però l-infrastruttura tagħna tkompli timmodernizza, tkompli għaddejja u l-pajjiż tagħna ikompli jikber bħal pajjiż modern Ewropew. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Ivan Falzon, għal kif dan il-proġett se jibda jieħu l-forma fil-ġimgħat li ġejjin.